L-Oppożizzjoni Nazzjonalista għamlet talba uffiċjali lil Kumitat Parlamentari tas-Saħħa biex jiddiskuti b'urġenza s-sitwazzjoni fil-qasam tas-saħħa wara numru ta' aħbarijiet li ġew żvelati fl-aħħar jiem. Fosthom il-mod kif il-Gvern bieħ it-tamir kollu ta' 3 sptarijiet lil privat għal euro wieħed biss. U l-mod kif il-konċessjoni ta' 3 sptarijiet għal 30 sena sħaħ lill-kumpanija Vitals Global Healthcare inbijat lill-kumpanija privata Amerikana oħra. Dettalji dwar din it-talba nataw f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Viċi Kap għall-ħidma fil-Parlament David Aġus li kien akkumpanjat mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Stephen Spiteri. Tlabna lill-Kumitat tas-Saħħa fil-Parlament biex malajr kemm jista' jkun anzi b'mod urġenti nitkellmu dwar qasam tas-saħħa fil-Kumitat Parlamentari. Dan ovvjament fid-daw tal-aħħar żviluppi li kellna fil-qasam tas-saħħa biex naraw il-pazjenti kif se jiġu affettwati, biex naraw il-ħaddiema kif ħajġu affettwati u anke biex naraw din l-aħħar żvilupp li kellna anke fil-konċezzjoni fejn Vitals issa bijaw taw dan il-kuntratt il-ħaddieħor. Imma mhux biss, l-Oppożizzjoni se tkun qed titlob lill-Awditur Ġenerali biex anke hu jinvestiga l-kuntratt li bih il-Gvern kien bih l-isptar Tawdex Kerin Grek u St. Luke's għal 30 sena sħaħ lil Vitals Global Healthcare. Tlabna lill-membri tagħna fil-Public Accounts Committee biex jagħmlu talba wkoll lill-Awditur Ġenerali biex jinvestiga dan il-kuntratt f'aktar dettall. Dan huwa kuntratt li kif taf inti u jaf il-poplu Malti Wawċi għandu ħafna qtuħ fih, mhux trasparenti, mhux komplut u qed insiru nafu ħafna affarijiet. Fosthom li pereżempju l-apparat mediku inbih b'euro. 1 euro għall-apparat mediku ta' dawn it-3 sptarijiet. Sa dan it-tant, il-kumpanija Vitals għaddew il-konċessjoni li nataw mill-Gvern Malti lill-kumpanija Amerikana oħra, Stewart Healthcare System. Fil-konferenza tal-aħbarijiet tqajmu numru ta' mistoqsijiet. Fosthom għaliex dan it-trasferiment sar inkiss għaliex Vitals telqu wara 20 xahar biss kemm laħqu ħadu flus Vitals sakemm kienu Malta u min huma il-veri sidin ta' Vitals. Irridu nirrikonoxxu li l-kuntratt tal-Gvern mal-VGH huwa kuntratt xejn trasparenti, dejjem kien ta' tħassib għall-Oppożizzjoni. Sirna nafu bi skandli kbar illi ħarġu f'dan il-kuntratt, m'hemmx għalfejn noqgħod nirrepeti, għalhekk l-Oppożizzjoni ħasset il-ħtieġa illi meta tara kumpanija bla track record fil-qasam tas-saħħa titlaq il-kuntratt li suppost sar 30 sena wara bis 20 xahar tbeħħ il-konċessjoni tagħha lil kumpanija oħra privata. U mbagħad naraw illi d-deadlines u t-targets li kellha tagħmel din il-kumpanija m'għamlithomx wara miljuni li ngħatat mill-Gvern, hemmhekk iva l-Oppożizzjoni ridna rresqu din il-lajta tagħna anke ġewwa dan il-Parlament sabiex neħdu azzjoni bħala oppożizzjoni u nħarsu sabiex il-kura tas-saħħa ġewwa pajjiżna tkun u tibqa' tal-aħjar kwalità. Stephen Spiteri temm jgħid fil-konferenza tal-aħbarijiet illi minħabba l-mod kif Vitals ma rrispettatx l-obbligi tagħha tal-kuntratt hemm bażi legali soda li dan il-kuntratt jitwaqqa' u 3 sptarijiet ikunu rritornati lura għand il-poplu.